Inħabbru l-ewwel żewġ skemi mill-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. L-ewwel skema tipprovdi lil-laqdiet volontarji il-persentaġġ ta' kofinanzjament li l-fondi Ewropej ma jkoprux. F'disa' snin mindu twaqfet din l-iskema ġew allokati għaliha €1,350,000 u biha benefikaw 168 proġett. L-iskema l-oħra toffri appoġġ finanzjarju għal taħriġ lil-laqdiet volontarji b'allokazzjoni ta' €40,000. Mindu tnediet fl-2018 ġew allokati madwar €340,000 fondi għal taħriġ. It-tnedija tal-iskemi saret għand il-Fondazzjoni St. Jean Antide li tgħin familji jew individwi vulnerabbli. Bħalissa din l-għaqda qed torganizza taħriġ iffinanzjat minn waħda minn dawn l-iskemi. Id-Direttur Eżekuttiv tal-Fondazzjoni, Melanie Piscopo, spjegat li permezz ta' dawn l-iskemi 10 volontiera u impjegati qed jingħataw taħriġ dwar it-tifi tan-nar. Matul iż-żmien sajna nittrejnjaw lill-impjegati tagħna f'kemm firefighting, mental health first aid courses, food handling, kollha huma ta' utli ta' użu biex il-volontiera u l-istaff tagħna nkunu jistgħu jagħtu servizzi lill-familji fil-bżonn. Min skema oħra tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, Nature Trust Malta inawgurat vettura b'investiment ta' €20,000. Din il-vettura se tgħin biex tiżdied l-aċċessibilità fil-Park tas-Sostenibilità ta' Xrop Laġin, kif spjega l-President ta' Nature Trust Malta, Vincent Attart. Wara kollox il-wirt naturali tagħna u ta' kulħadd u għalhekk dawn il-fondi nistgħu nkomplu ngħaddu għal ġenerazzjonijiet futuri aktar affarijiet fuq in-natura Maltija. Il-Ministru għall-Volontarjat, Giulia Farrugia, qalet li dawn l-iskemi huma għodda kruċjali għall-laqdiet volontarji. Il-Ministru Farrugia qalet li b'dan l-impenn il-Gvern qed jippromovi soċjetà aktar inklusiva, attiva u ġusta biex kulħadd iħossu parti minn mixja kollettiva għal ġejjieni aħjar.